B'investiment ta' madwar 3 miljun euro ġew inawgurati żewġ pontijiet li jagħtu aċċess għal Forti Sant'Angelo fil-Birgu u l-parti tax-xatt quddiem id-daħla tal-Forti. F'dawn ix-xogħlijiet Infrastructure Malta wettqet proġett tal-pont pedonali u ieħor għal vetturi minflok il-pont li kien hemm qabel li kienu jgħaddu minn fuqu kemm il-vetturi u anke n-nies. Fl-inawgurazzjoni il-Ministru għall-Infrastruttura Chris Bonnet għal kif proġetti bħal dawn juru l-impenn tal-Gvern li joħloq infrastruttura aktar sigura u tal-ogħla kwalità. Proġett li ra illi qed nifirdu issa minn fejn jgħaddu l-karozzi minn fejn jgħaddu n-nies iktar sigur, ftit ilu ftaħna il-pont pedonali issa għandna il-pont għall-karozzi wkoll. Il-kap eżekuttiv ta' Infrastructure Malta Ivan Falzon sostna li l-Aġenzija se tkompli tiffoka biex ittejjeb l-aċċessibilità u tassigura li kulħadd jasal fid-destinazzjoni tiegħu b'mod sigur u effiċjenti.